Wara 3 snin u 8 xhur, Jerome tilef il-ġlieda kontra l-marda errida tal-kanċer. Fuq Facebook il-qraba tiegħu ħabbru hekk il-mewt tiegħu. It-ħassib li ħassejna naraw lil Jerome jissielet issa inbidel f'sentiment kbir ta' telfa għal fatt li konxi li mhux se nerġgħu naraw dak il-wiċċ tiegħu jitbissem. Żidu jgħidu li għall-inqas mewtu fl-età ta' 20 sena kienet waħda mingħajr ġieħ imdawwar bin-nies li jħobbuh. Jerome ħala ħar nifsijiet ta' ħajtu għal ħabta tas-7 tal-ġimgħa filgħodu u hekk kif ħarġet l-aħbar kienu ilmijiet li minnu fih u rew id-dieqa tagħhom u rew simpatija ma' qrabatu. Spikka fost oħrajn il-messaġġ ta' tfajla tiegħu Martina ftit sigħat biss qabel mewtu. Inħobbok iktar minn qatt qabel, iktar mill-ħin u iktar mill-imħabba. Inħobbok iktar mill-flus u iktar mill-kwiekeb hemm fuq. Inħobbok iktar minn dawn l-affarijiet kollha b'imħabba li ma titawwitx. Jerome se jibqa' mfakkar qatt bis-sima ħelwa tiegħu u l-attitudni pożittiva li biha affaċċja din l-isfida. Bħallura fl-2014 wara l-operazzjoni li biha kien rebaħ l-ewwel ġlieda kontra l-kanċer. Ma rajtix bħala problema ġifieri onestament. Kieku kelli ġifieri nafas buttuna u neħħi kollu ma neħħijiex. Għax ħafna vantaġġi ħarġu minna, vera sa li batejt u hekk, imma ma kull dbatija ibattilek imbagħad b'xi mod. Alla tifhem, allura ngħid nistenna sa ir-rigal ta' dbatija kollha. Iżda anke meta reġa' ħa l-aħbar kera li reġa' ħariġlu l-kanċer baqa' pożittiv. Dakinhar mar quddiem l-inkwadru ta' Pinu u qiegħed li kien se jibqa' jagħmel il-ġid kif kien qed jagħmel bil-pożittività li kien qed jifrex ma' kull min kien imiss miegħu.